Wasalna fl-aħħar tas-sena, żmien fejn ħafna jieħdu ftit ħin sabiex iħarsu lura lejn is-sena li għaddiet u jaħsbu fuq dak kollu li sawwar ħajjithom tul l-aħħar 12 xahar. F'Mawra l-Belt Valletta staqsejna lin-nies x'kienu l-esperjenzi li laqtuhom li żjed matul din is-sena. Bosta tennew li kellhom sena mill-aqwa, buħud jinutaw li saru nanniet. Issa kollox mhix jisewu, ma nibdi ta' gerger. It-twelid tat-tifla tat-tifla tiegħi. Kien episodju sabiħ? Ejwa, ħafna wkoll, ħafna. Tajba nirringrazzjaw l-Alla, tajba kienet. Qed wilditilna t-tifla tat-tifla. Uħud tennew is-sodisfazzjon tagħhom għall-ispettaklu li ġabet magħha Valletta 2018, il-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura. Bomba vera, il-Valletta 18. Attendejt? Ħafna. Prosit. Il-Valletta 18 ukoll kienet sabiħa. Iltqajna wkoll ma' tfajjer li iktar kmieni din is-sena tela ma' grupp ta' qabbatin il-Vatikan u ltaqa' mal-Papa. Sabiħa ħafna għax tlajt il-Vatikan. Ħadd pjaċir. U x'għamilt il-Vatikan? Għamilt is-servizz tiegħi mal-assassin l-oħra u dejthom fis-servizzi tagħhom. U rajt il-Papa ħatlu bidejh u ħadd pjaċir ħafna. Madankollu mhux dejjem kollox wartu żgħar. Raġel li jbati mill-artrite qasammana l-esperjenza tiegħu ta' kuljum u minkejja l-kondizzjoni tiegħu xorta jagħżel li jħares lejn il-ħajja minn lenti pożittiva. Qed imbagħad b'saqajja bħalissa għandi daqsxejn tal-artriter, ma insomma parti mill-ħajja dik hu. Ringrazzja l-Alla li dejjem qajmek tajjeb u sħiħ qed tifhem. Intant iktar persuni qasmu l-esperjenzi tagħhom magħna fil-waqt li awguraw il-festi tajba lil kulħadd. Ma għandix naħseb xejn gerger, issa ħantaqa' ma' ħabib tiegħi, ħanmorru nagħmlu lunch, qed nħobbġer ħafna. Dik ġifieri minn barra illi ma narax 40 sena. Tajjeb, kulħadd jixtri, flus fil-bot u fadlinna. Igawdu n-nanniet il-ħbib u issa marru niklu barra. Tifel għadda mill-iskola u issa xewqa tiegħu li jsir pilot. Fiċċu lestulu l-lown ħalli jibda jtir. L-iktar li niftakar il-belt kelli play teatru Manuel. Kollox jiena li hija tajjeb. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.